Il-Kunsill Lokali tas-Swieqi illum stieden formalment lill-Prim Ministru u lill-Kap tal-Oppożizzjoni sabiex jaraw mill-qrib l-isfidi li qed jaffaċċjaw ir-residenti ta' kuljum. Il-Kunsill Lokali tas-Swieqi bagħat din l-istedina uffiċjali sabiex iżuru il-lokalità u jiltaqgħu mal-Kunsill u mar-residenti biex jaraw direttament l-isfidi li qed jaffaċċjaw minħabba l-operat bla rażan ta' shortlets, storbju eċċessiv, vandaliżmu, ħruġ illegali ta' skart, il-biż mhux xieraq u nuqqas ta' osservanza tar-regoli. Dan fost problemi oħrajn li qed jaffettwaw serjament il-kwalità tal-ħajja tar-residenti. Fl-ittra tiegħu is-Sindku Noel Muscat enfasizza li matul l-aħħar xhur il-Kunsill irċieva numru sostanzjali ta' rapporti u ilmenti mingħand residenti li qed jesperjenzaw dawn il-problemi ta' kuljum. Għalhekk il-Kunsill qis li huwa importanti li kemm il-Gvern kif ukoll l-Oppożizzjoni jisimgħu direttament mingħand ir-residenti u jaraw bajnejhom l-impatt li dawn is-sitwazzjonijiet qed iħallu fuq il-lokalità tagħna. Il-Kunsill propona li l-laqgħat isiru mill-aktar fis.